Il-Partit Nazzjonalista jkompli jiddefendi lill-eks Ministru Austin Gatt li politikament kien responsabbli mill-Ena Malta fi żmien li l-Awditur Ġenerali jikkritika l-mod ta' kif inxtara ż-żejt. Waqt intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista l-ħadd filgħodu, il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenech Adami meta mistoqsi dwar il-fatt li Austin Gatt mhux jirrispondi għal mistoqsijiet marbuta ma' dan il-każ, Fenech Adami kompla jiddefendih. Naturalment, issa li huwa persuna privata ma nistgħux jiena bħala Partit Nazzjonalista nordnalu jew nasiġi illi naturalment iwieġeb għal dawn il-mistoqsijiet. Matul din l-intervista Beppe Fenech Adami ipprova jaħrab milli jwieġeb għal domandi li sarulu dwar ir-rapport tal-Awditur Ġenerali. Staqsejtek dwar l-eks Ministru Austin Gatt u ma weġibniex dwarha. X'taħseb dwar il-fatt li huwa mhuwiex qiegħed ikun aċċessibbli għal ġurnalisti biex iwieġeb għal dak li kien iseħħ. Jiena x'jagħmel il-Ministru Austin Gatt ma stax inwieġeb għalih jiena llum li żgur li Austin Gatt illum m'għadux parti mill-Partit Nazzjonalista. Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali ikkritika l-operat tal-Fuel Procurement Committee li huwa l-kumitat responsabbli mix-xiri taż-żejt bejn l-2008 sal-aħħar tas-sena 2010. Meta Austin Gatt kien il-Ministru responsabbli mill-Ena Malta. Madankollu l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista kundanna lill-Prim Ministru Joseph Muscat li qed jitkellem fuq ir-rapport tal-Awditur Ġenerali. Naturalment rajna x'ġara dawn l-aħħar ġranet għandna l-pubblikazzjoni ta' dan ir-rapport. Rid nenfasizza però għax hemm l-allegazzjoni min-naħa tal-illum Prim Ministru għal Joseph Muscat fuq ir-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista għal dan ir-rapport. Naħseb hemmhekk qed nisbalja l-Prim Ministru qed jippolitiċizza din il-kwistjoni. Fir-rapport tal-Awditur Ġenerali kien żvelat li fost oħrajn il-laqgħat dwar ix-xiri taż-żejt li jinvolvu l-miljuni ta' euro kienu jsiru b'mod każwali għall-aħħar daqs li kieku kienet tranzazzjoni insinifikanti. Iżda issa Austin Gatt jistqar li mhux interessat f'dak li qal l-Awditur Ġenerali dwar in-nuqqasijiet kbar fl-operat tiegħu. Meta aktar kmieni kien ikkuntattjat minn One News għar-reazzjoni tiegħu, għażel li ma jweġibx. Hello, Dr. Austin Gatt. Dori Tifalzon minn One News. Xtaqna nieħdu reazzjoni tiegħek għar-rapport li hemm fuq il-front page. Il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenech Adami matul intervista insista li l-Partit Nazzjonalista dejjem iġġieled il-korruzzjoni bil-fatti.